Il-grupp Nazareth kellu jdoq is-sitt filgħaxija fil-Busquets Roadhouse. Imma dan il-kunċert issa tħassar bl-organizzatur Joseph John Cutajar mid-Dynamic Music Factory ikun akkużat mill-management tal-grupp Skoċċiż illi ħal flus mingħand in-nies illi xtraw il-biljetti u ma onarax il-kuntratti illi ffirma mal-artisti barranin. One News kellem ma' Ellen Cotem, l-aġent tal-grupp Nazareth, fejn qal illi l-każ issa jinsab f'idejn il-pulizija għaliex Cutajar ma jistax jinstab. Basically, I think the police will be involved now. This guy cannot be found. He appears to have disappeared. We don't know. I mean, basically, from last week, first of all, his email went down. He was not answering his telephone. One News ipprova wkoll jagħmel kuntatt ma' Joseph John Cutajar iżda l-mobile kien mitfi l-ġurnata kollha filwaqt li l-paġna tiegħu ta' Facebook m'għadix teżisti. Dan l-istazzjon għandu fideh kopja tal-kuntratt li ġie iffirmat bejn Cutajar u l-grupp Skoċċiż li kien ukoll ikkonfermat minn Ellen Cotem. This booking was contracted by Joseph, from DM Factory. In this case, we have a signed contract for him, but he's not fulfilled the contract. L-aġent ta' Nazareth jgħid li l-grupp kellu jitħallas 27,000 sterlina, iżda l-flus qatt ma rom. He contracted this, signed the contract, and he was contracted to pay the fee, the full fee. Well, he should have paid £27,000. £20,000 was the fee for the band. The other £7,000 was to cover the flights. Despite several promises, the money never came. Ellen Cotem ma jeskludix illi jfittex għad-danni. The only thing we can do is legally we can only sue his company. Il-każ tal-grupp Nazareth mhuwiex każ uniku għal Joseph John Cutajar. Nhar il-ġimgħa kellu jiġi fawdex l-artist Taljan Gigi D'Agostino, iżda il-kunċert ħassar ukoll għaliex skont Cutajar D'Agostino kellu booking ieħor fl-Italja, iżda kelliem għad-DJ Taljan huwa qal illi ħa xogħol ieħor għaliex ma tħallas dak illi huwa dovut minn qabel. One News għandu fideh ukoll żewġ kuntratti oħra illi kienu ffirmati minn Cutajar f'isem id-Dynamic Music Factory ma' żewġ gruppi oħra. Wieħed minnhom mal-grupp Herms House Band illi kellu jdoq fl-istess avveniment ma' Nazareth li ma' kuntratt ġie ffirmat fil-5 ta' Ġunju li għadda. Il-kuntratt ieħor ġie ffirmat fit-2 ta' Lulju mal-grupp Dash Berlin illi kellu jagħmel kunċert f'Malta fid-29 ta' Settembru fi klabb f'San Ġiljan.